Fil-fatt issa wasalna f'waħda mill-iktar stadji importanti ta' din l-edizzjoni. L-isfidi, il-challenges, għandna l-ewwel challenge llum. Illum ser inqasmu il-protagonisti tagħna fi tliet gruppi. Ħajkollhom sfidi kbar, ħanaraw ħafna tzekzik, ħafna ġlied, ħafna emozzjonijiet, insomma, daqshekk kunu magħna ftit sija toħra, sija nofs oħra u taraw il-dak li tnejt huwa tassew minn. Brillanti, nistennikom!